Hello, boys. Illum ħan urikom kif titlu f'Education City biex mid-dar intom tkunu tistgħu titlu faċilment mingħajr problemi. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu huwa rridu niftħu l-internet, però rridu noqogħdu attenti li ma niftħux il-Google Chrome fejn għandi l-vleġġa jiena, imma trid tkun l-Internet Explorer fejn hawn din il-i blu kbira. Ħanafsu fuqha u l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu huwa nikdbu l-address www.educationcity.com. Naraw li ktibneh tajjeb u nafsu enter. U ħajda ħanna f'din il-page. Intom se jkollkom login, username u password fejn se nagħmilulkom fid-diary u anke ħanibatu lil parents tagħkom. Li rridu nagħmlu huwa nnaqsu fuq login u ndaħlu l-username u l-password fejn suppost. Jiena se ndaħħal tiegħi, intom kulħadd ħajkollu tiegħu. Il-password ħadd ma jkun jafa ma ngħiduha lil ħadd u nafsu login. U hemmhekk ħajdaħħalna fil-page tagħna. Irridu nagħmlu I agree biex nuru li aħna naqblu mat-terms tagħhom. Continue. Hawnhekk min irid jista' jafas add shortcut biex Education City isibha malajr fuq il-computer tiegħu. Jiena billi diġà għandi ħa nagħmel skip. Malli nitnaslu f'din il-page, ħanamlu Enter u hawnhekk ħanidħlu f'Education City fejn għandna dawn l-options. Jew se nafżlu games differenti minn levels differenti. Pereżempju jekk nidħlu fil-year 3 għandna games tal-maths, activities tal-English, activities tas-science u aħna nażlu liema minnhom irridu. Literacy, maths, science u għandna affarijiet oħra x'nistgħu nagħmlu. Jew inkella se nidħlu My City u nsibu Year 3 Fun City, il-city ta' parsi tal-klassi tal-Year 3. U hawnhekk għandkom issibu activities li npoġġilkom jiena li għandhom x'jaqsmu ma' dak li nagħmlu fil-klassi. Meta intom titħlu u tafsu tridu tagħmlu xi logħba minnhom, kemm tafsu fuqha u hemmhekk il-logħba tagħkom tibda tillowdja. Hija importanti li wara li intom tkunu labtu logħba tissejvjaw. Tissejvjaw l-iskor tagħkom biex jiena nkun nista' nara min qiegħed jaħdem u min le. Min hawnhekk jiena nispera li tieħdu kosti tagħmlu din il-logħba dawn l-activities kollha u jekk ikun hemm xi problema kemm tgħidu lili.